Merħba għal dan il-programm li jsegwi s-sensiela Kbir Int Mulej, li kienet maħsuba bħala għajnuna għal-qari tal-istqarrijiet. F'din is-sensiela se nkunu qegħdin naqraw it-13 il-ktieb tal-istqarrijiet bit-traduzzjoni ta' Valentin Barbara. Il-ktieb huwa ppubblikat mill-Provinċja Agostinjana u wieħed jista' jixtrih mill-Kunvent ta' Sant'Uwistin il-Belt. Belatedly I loved thee, O beauty so ancient and so new. L-istqarrijiet ta' Sant'Uwistin. L-ewwel ktieb. Kbir int mulej, ta' min ifaħħrek ħafna. Int ta' qawwa kbira u blatar fid-den tiegħek. U jrid ifaħħrek il-bniedem din in-nitfa mill-ħolqien tiegħek, il-bniedem li jġorr madwaru ħajtu li tmut, li jġorr madwaru x-xhieda ta' dnubu u x-xhieda li inti tieqaf lil-gburin. Imma jrid ifaħħrek il-bniedem din in-nitfa mill-ħolqien tiegħek. Inti nnifsek tqanqlu biex jitaxxaq ifaħħrek, għax int għamiltna għalik u qalbna ma ssibx kwiet qabel ma tistrieħ fik. Għatini mulej li nsir naf u nifhem x'inhi l-ewwel ħaġa li għandna nagħmlu. Insejħulek jew infaħruk, narfuk jew insejħulek. Iżda min jista' jsejjaħlek bla ma jkun għarfek? Jekk ma jkunx għarfek, għandu mnejn isejjaħ ħaġa minn flok oħra. Għannix mela nsejħulek ħalli nsiru narfuk. Imma kif jistgħu jsejħu lil min ma jemnux fih? U kif jistgħu jemnu fih jekk ma jkunx hemm min ixandarulhom? Ifaħħru l-mulej dawk li jfittxuh, għax min ifittxu isibu, u meta jsibu ifaħħru. Ħanfittxek mela billi nsejjaħlek mulej, u ħansejjaħlek billi nemmen fik, għaliex int diġà mxandar lilna. Issejjaħlek mulej il-fidi tiegħi li tajtni u nebbaħtni biha bibnek magħmul bniedem permezz tal-predikatur tiegħek. Kif se nsejjaħ l-Alla tiegħi? Lill-Alla Sidi. Għax meta nsejjaħlu nkun nistiednu jiġi fija. Iżda f'liema post ġewwa fija jista' jiġi Alla tiegħi u jkun fija. Fejn jista' Alla jiġi ġewwa fija dak Alla li għamel is-sema u l-art? Mulej Alla tiegħi, hemm x'imkien ġewwa fija li jista' jesek. Jesawk is-sema u l-art li int għamilt u li fihom għamilt lili. Jew aħjar billi mingħajrek ma kien ikun xejn minn dak kollu li hu, jiġri li kull ma jeżisti jesek. Mela la jien ukoll neżisti. Għalfejn nitolbok tiġi fija, jekk ma kont inkun xejn kieku int ma kontx fija. Għadni ma nżilx f'qieħ l-art, iżda int tinsab hemm ukoll, għax jekk nimtet f'qieħ l-art, int hemm ukoll. Mela ma kontx inkun, Alla tiegħi, ma kont inkun xejn kieku int ma kontx fija. Jew aħjar ma kont inkun xejn kieku jien ma kontx fik. Int li kollox ġej minnek, kollox permezz tiegħek, kollox għalik. Ekku mulej. Ekku. Fejn insejjaħlek jekk jiena fik? Jew minn fejn tiġi fija? Fejn immur il-barra mis-sema u l-art biex minn hemm jiġi fija Alla tiegħi li qal jiena nimla s-sema u l-art. Jesawk mela s-sema u l-art la darba inti timlihom?
jew timlihom u jibqa' iżjed minnek għax ma jesawkx kollok kemm int. U fejn tqiegħed dak li jibqa' minnek wara li tkun imlejt is-sema u l-art. Jew ma għandekx bżonn li xi ħaġa tkun tesek, int li tesa kollox, la darba dak li timla timlih billi tesaw. Mhumiex il-ġarar mimlija bik li jżommuk sħiħ għax jekk jinkisru ma tixtaritx. U meta int tissawwab fuqna, mhux int titbaxxa, iżda terfa' lilna, mhux int tixteret, iżda tiġbor lilna. Dak kollu li inti timla, timlih bik innifsek kollok kemm int. Imma la darba l-ħlejjaq kollha ma jistawx jesawk kollok kemm int. Jesaw forsi biċċa biss minnek u l-koll f'daqqa jesaw l-istess biċċa? Jew kull maħluq jesa biċċa waħda minnek. Il-kbar biċċa kbira u żgħar biċċa żgħira. Emmela biċċiet minnek kbar u oħrajn żgħar? Jew tinsab kollok kemm int kullimkien u ebda ħaġa ma tesek għal kollox. X'int immela Alla tiegħi? X'int nitolbok jekk mhux Alla Sidi? Għax min hu s-Sid ħlif il-mulej u min hu Alla ħlif Alla tagħna. Int l-ola u l-aħjar, int li tista' kollox ta' seta u ħniena u set bla tarf, inti l-ibad u l-eqreb, l-isbaħ u l-aqwa, wieqaf u ħadd ma jilħqek, bla tibdil u tbiddel kollox, qatt ġdid u qatt qadim. Iġġedded kollox, ixxejjaħ l-imkabbrin bla ma jintebħu, dejjem tħabbrek u dejjem fil-edu, tiġbru bla xejn ma taħtieġ, terfa u timla u tħares, toħloq u tajjex u tem li tkun bdejt, tfittex bla ma jonqsok xejn. Inti tħobb bla ma titerwel, tejr u qalbek mistrieħa. Tiġik soba bla wġieħ il-qalb, taħdab u dejjem fis-sliem. Tbiddel l-emejjel u mhux il-ħsieb, terġa' tikseb l-issib u qatt ma tkun tlift xejn, qatt ma jonqsok xejn, u tifraħ bil-qlieħ, qatt xħieħ u trid li max. Jiena talek iż-żejjed biex tibqa' midjun, u min għandu xi ħaġa mhix tiegħek. Tħallas id-djun u ma għandek dejn ma' ħadd, taħfer id-djun u ma titlef xejn. Imma x'jiena ngħid Alla tiegħi, ħajja tiegħi, ħlewwa qaddisa tiegħi, xi jkun jgħid min jitkellem fuqek. Imma ħażin għalihom dawk li jisktu fuqek għax huma lablaba mbikma. Min jagħtini li nistrieħ fik, min jagħtini li tiġi f'qalbi ħatisker bik biex ninsaħ żuniti u nħaddan il-ġid waħdieni tiegħi. Lilek? X'inti għalija? Ħenna lija biex nista' nitkellem. Jiena nnifsi x'jien għalik biex tridni nħobbok u tgħadab għalija jekk ma nħobbokx u teddidni ħsarat bla qies. Tkun ħsara ċkejkna jekk ma nkunx inħobbok? Imsejken jien. Għal-ħniena tiegħek mulej Alla tiegħi, għejdli x'inti għalija, għejdli jiena s-salvazzjoni tiegħek, għejdli b'mod li nisimek. Ara, il-widnejn ta' qalbi jinsabu quddiemek mulej. Iftaħhom li u għejdli jiena s-salvazzjoni tiegħek. Jiena niġri wara leħnek u nilħqek. Taħbix wiċċek minni. Ħammut biex ma mmutx u nkun nista' naraħ.
Dar ruħi ċkejkna biex tidħol fija. Int wessaħħili. Odda saret ħerba. Ġeddidili. Fija ħwejjeġ li jrexu l-ħarstek nistqar naf. Iżda min sejna d-dafili. Lil min ħliefek nistanajja tunejt minn dak li ma nafx bieħ saffini mulej u ħares l-qaddej tiegħek minn nuqqasijiet tal-oħrajn. Nemmen, u għalhekk nitkellem mulej. Inti taf. Alla tiegħi mhux quddiemek stqarrejt ħtijieti u int ħfirt lil ħażen ta' qalbi. Ma noqgħodx inħaqqa' miegħek li int il-verità. Anqas marrit inqarraq bija nnifsi biex ħżuniti ma tgiddibx li l-anfisa. Le, ma nħaqqaqiex miegħek mulej, għax jekk inti tagħti każ tal-ħtijiet mulej, min jista' jżomm sħiħ. Iżda ħallini nitkellem quddiem il-ħniena tiegħek. Jien, trab u rmiet. Għaxara. Mal-ħnina tiegħek nitkellem, mhux ma' bniedem li jiddieħaq bija. Għandek mnejn int ukoll tiddieħaq bija. Iżda mbagħad terġa' tħenna lija. Xirrid ngħid mulej, ħlief li ma nafx minn fejn ġejn taw. F'din li nista' nsejħilha ħajja li tmut jew mewt li tgħix. Ma nafx. Laqan il-faraġ tal-ħniena tiegħek kif qaluli il-wieħed u l-oħra li nislu lil ġismi u bih u fija sawwartni fi żmien. Għax jien ma niftakarx. Laqani mela l-faraġ tal-ħalib ta' bniedma. Iżda ma kinitx ommi jew l-imrada tiegħi li kienu jimlew sidirhom bil-ħalib. Int permezz tagħhom kont tatini l-għajxien ta' tfulija skont l-ordni tiegħek u skont il-għana li qassamt sa fqieħ il-qalba tal-ħlejjaq. Min għandek ukoll kien ġej li ma nfittix iżjed milli tatini u li l-imrada tiegħi jkunu jridu jagħtuni minn dak li kont tagħtihom int. Għax bimħabba xierqa jridu jagħtuni minn dak li kont tkattar fihom. Il-ġid li ksibt minnhom kien ta' ġid għalihom ukoll. Għat li jien ksibtu mhux minn għandhom, iżda permezz tagħhom. Għax kull ġid ġej minnek u Alla, u s-salvazzjoni tiegħi kollha minn Alla tiegħi. Dan sirt nafu żmien wara. Meta bleħen qawwi għarraftuli permezz ta' dan l-istess ġid li int tagħti minn ġewwa u minn barra. F'dak iż-żmien kont naf biss nerda l-ħalib u nsib is-serħ tiegħi f'kull mawta ferħ u nibki meta ma nħossnix fiha. Xejn iżjed. Wara dan bdejt nitħaq ukoll, l-ewwel fl-irqad u mbagħad meta nkun imqajjem. Ekk qaluli li kont nagħmel. U hemm intom, mhux għax niftakar li kont nagħmel hekk, iżda x'naraw li t-trabi jagħmluh. Imbagħad bil-ftit il-ftit drajt inħoss fejn insab. Kont infittex li nuri xewqati lil dawk li permezz tagħhom ridthom iseħħu, iżda ma stajtx. Għaliex xewqati kienu minn ġewwa u dawk minn barra ma setaw b'xejn jidħlu f'ruħi. Għalhekk kont nitħabat u nwerzaq ħalli bekk don nfisser xewqati. Ftit sinjali li kont nagħmel kif stajt, għax it-tifsira tagħhom qatt ma kienet sħiħa. U jekk ma jikkuntentawnix, jew għax ma jifmunix, jew għax mhux tajjeb għalija, minkejja li kienu akbar minni u ħilsa u mhux suġġetti għalija, kont nitħallas minnhom bil-biki tiegħi talli ma kinux jaqduni. Dan sirt nafu għax hekk jagħmlu t-trabi kollha li sirt naf u li jien kont bħalhom
u rawuli iżjed huma bla ma jafu milli dawk li rabbewni u kienu jafuni. U issa ara, ċkuniti ila ħafna mejta u jien għadni ħaj. Int iżda mulej li dejjem tgħix u xejn ma jmut fik għax inti kont qabel il-bidu taż-żmien u qabel dak kollu li seta' kien qabel. Int Alla u sit ta' kull ma ħlaqt. Fik jinsabu l-kawżi ta' kull ma jiġri. Inti lajn li ma tinbidilx bħal ħwejjeġ kollha li jinbidlu. Fik jinsabu dejjem ir-raġunijiet ta' kull ma hu temporali u bla raġuni. Ejdli, nitolbok Alla tiegħi li tħenna l-imsejken tiegħek. Ejdli jekk qabel ċkuniti kien xemm omor ieħor tiegħi diġà mejjed. Kien forsi dak li għext f'ġuf ommi? Qaluli xi ħaġa fuq dan, u jiena stess rajt nisa tqal. Iżda wkoll qabel ma nbdejt f'ġuf ommi, ħlewwa tiegħi, Alla tiegħi, kont jien f'ximkien jew xi ħadd? M'għandix min jagħtini tweġiba fuq dan. Ħadd ma seta' jgħidli xi ħaġa fuq, la missieri, la ommi u lanqas l-esperjenza tal-oħrajn. U jien m'għandi ebda ħielf tiegħu. Qiegħed forsi titħaq dawn il-mistoqsijiet tiegħi u trid nfaħħrek u nistqarrek għal dak biss li naf. Infaħrek sit is-sema u l-art, inrodlok it-tifħir għal bidu u ċkunija tiegħi. Jien ma niftakar xejn fuq. Iżda int tajt lil bniedem biex minn dak li jara fl-oħrajn huwa nnifsu jistħajjel xadda minn għalih u jemmen bosta ħwejjeġ fuq nnifsu, imqar jekk jgħiduhomlu ftit nisa msejkna. Mela jien ukoll kont neżisti u ngħix f'dak iż-żmien u feluq ċkuniti bad tinfittex sinjali li bihom stajt infisser xewqati lill-oħrajn. Ħlejqa ħajja bħal din minn fejn setet tiġi jekk mhux minnek mulej. Jista' xi ħadd isawwar lilu nnifsu. Hemm barra minnek mulej xi għajn oħra li minnek l-eżistenza u l-ħajja jnixxu fina. Int li ssawwarna, int li eżistenza u ħajja mhumiex magħżula minn xulxin fik. Għax l-aqwa eżistenza u l-aqwa ħajja huma ħaġa waħda. Inti l-aqwa u ma titbiddilx. Il-jum tal-lum ma jintemx fik għad li ġrajja li ssir fik, għax kollox jinsab fik, u ma kien ikollu ebda triq minn fejn jgħaddi li ma kienx fik. U billi s-snin tiegħek huma bla tmiem. Is-snin tiegħek huma illum. Il-ħafna jiem tagħna u ta' missirijietna għaddew minn illum tiegħek, u minnu ħadu l-mod biex ikunu li kienu. U għat jgħaddu jiem oħra, u huma wkoll jieħdu minn illum tiegħek il-mod biex ikunu li jkunu. Imma int tibqa', u kull ma jsir għada u l-qudiem, kull ma sar il-bieraħ u qabel, inti tagħmlu llum, għamiltu llum. X'inhu għalija jekk ħadd ieħor ma jifhimx? Ħajjitenna u wkoll u jistaqsi dan x'inhu? Ħajjitenna bekk u jifraħ aktar billi ma jsibekx waqt li ta' bil-ħaqq ikun sabek milli billi jkun sabek bla ma jkun sabek tassew. Alla ismani, ħażin għalihom dnubiet il-bnedmin, u dan qiegħed jgħidu bniedem. U int tħenna lieh, għax int għamilt lilu u ma għamilx id-dnub fih. Min se jfakkarni fid-dnub ċkuniti? Għax ħadd ma usafi mid-dnub quddiemek, anqas tfajjel ċkejken li jgħix jum wieħed fuq l-art.
min se jfakkarni? Forsi xi tfajjel li għadu ċkejken ħafna u li fih nilmaħ dak li ma niftakarx fuq innifsi? Kif mela kont midneb f'dak il-omor? Forsi għax bil-biki tiegħi kont nixxennaq biex nerda? Jekk dan nagħmlu issa u nixxennaq mhux għall-irdieħ iżda l-ikel li jgħod għalija llum, insib min jitħaq bija u jċanfarni bil-ħaq kollu. Mela f'dak iż-żmien kont nagħmel ħwejjeġ ta' min iċanfarhom. Iżda billi ma stajx nifhem lil min iċanfarni, id-drawwa u r-raġuni ma ħallewx lil min iċanfarni. Għax tassew, dawn huma nuqqasijiet li nwarbuhom u nbeduhom minna aħna u nikbru. U qatt ma rajt bniedem li bajnejh miftuħa jarmi t-tajjeb u jaqla l-ħażin. Jien kont nitlob bid-dmuħ f'għajnejja dak li kien deni għalija jekk jingħatali. Jekk xi ħadd ħieles u akbar minni ma joqgħodx għalija, kont nisħon għalih. Jekk dawk stess li nisluni u bosta oħrajn aktar bil-għaqal ma joqgħodux għar-rida tiegħi, kont infittex kemm nista' li naħbad għalihom u nweġġaħħom talli ma jisimgħux minni meta kien ikun ħażin għalija jekk jobduni. Kien forsi tajjeb dan l-emil kollu għax għamiltu ta' ċkejken li kont? Mela l-innoċenza ta' tfal edha fid-djufija tal-membri tagħhom u mhux fruhom. Rajt u naf tfajjel għajjur, kien għadu anqas beda jitkellem, imma kien iwerreċ għajnejh u jeħdar u jara l-sieħbu jerda. Din l-imġiba kulħadd jaf biha, u l-ommijiet u l-imrada jgħidu li jistgħu irażnuha. Kif ma nafx. Għandhom nejn iqisuha ħaġa innoċenti fit-tfajjel li quddiem għajn tfawwar kotra ta' ħalib ma jaħmilx jara ieħor jieħu sem minn dak l-għajxien meħtieġ wisq għalih għax bih biss jista' jgħix. B'dana kollu kulħadd jagħlaq għajnejh għall-imġieba bħal din, mhux għax xi ħaġa ta' xejn jew ċkejkna, iżda xi tfal jikbru u ma jibqgħux li jkunu. U tassew, jekk l-istess imġieba tidher f'min hu akbar, ma nkunux nistgħu inġerħuha. Mulej Alla tiegħi, int tajt li tfajjel ħajja u ġisem li kif aħna stess naraw għanejtu bis-sensi, qaqqattu bil-membri, żejjintu b'sura sabiħa u qawwejtu b'kull ħila meħtieġa minn ħolqien ħaj biex iżomm ruħu qawwi u sħiħ. U għal dan kollu trid ninfaħrek u nistqarlek imħabti u nanni lil ismek int loli għaliex int Alla li jista' kollox twajjeb. Anki kieku għamilt dawn il-ħwejjeġ biss li ma jista' jagħmilhom ħadd ħliefek, il-waħdin li minnu ġej kull ordni l-aqwa ġmiel li jsebbaħ kollox, int li tqejjes kollox bil-liġi tiegħek. Dak il-omor mulej, ma niftakarx li għextu. Iżda nemmen sew għax qaluli fuqu u sew għax it-trabi l-oħra jagħtuni x'nifhem u jġaluni nistħajjel tas-sew li jien kont bħalhom. Kien omor li minkejja fija jkolli noddu mal-ħajja li qiegħed ngħix fuq din l-art. Tifkirieti fuqu nħbew fid-dlam ta' moħħi. U għalhekk nista' biss naħseb li kien jixbaħ lil dak li jeġd f'ġuf ommi. Imma jekk jiena issawwart fil-ħtija u fid-dnub nislitni ommi f'ġufa, fejn nitolbok, Alla tiegħi? Fejn, Sidi, jien il-qaddej tiegħek? Fejn jew meta kont innoċenti? Iżda ara.
Ma rrid insemmi xejn fuq dak iż-żmien. X'għandi x'naqsam miegħu la ma għandi ebda ħiel tiegħu. Wara t-trobbija kont jien li kbirt fil-għomor u tħalt fit-tfulija, jew kienet l-istess tfulija li ġiet fuqi wara t-torbija. Din ma qabetx għax fejn setet tmur. Iżda ma baqgħetx tidher. U ma bqajtx iżjed tarbija mbikma, sirt tifel jaf jitkellem. Dan niftakru. Kif tallimt nitkellem, sirt naf żmien wara. Mhux il-kbar għalmuni billi jgħiduli l-kliem b'ċertu ordni ta' tagħlim kif ftit wara tallimt naqra u nikteb. Iżda jien stess bil-moħħ li tajtni Alla tiegħi. Kont nallem lil innifsi billi bħafna tnejt u ilħna u bħafna ġesti kont infittex nur il-ħsus ta' qalbi biex l-oħrajn jobdu r-rieda tiegħi bla ma qatt seħħ li nuri kull ma ridt jew lil kull min ridt. Kont inżomm f'moħħi meta jsemmu xi ħaġa bisimha u jersqu lejha jew juruha b'idhom, kont nintebaħ u nibqa' niftakar li dik il-ħaġa tissejjaħ bl-isem li jagħtuha meta jridu juruha. Kont nifhem xi jridu mill-ġesti tagħhom, qishom id-diskors naturali li l-ġnus kollha jagħmlu permezz tal-bixra ta' wiċċhom, bil-ħars ta' għajnejhom, bil-ġesti tagħhom u b'dik il-kisra fil-leħen meta jitolbu jew ikunu jridu xi ħaġa jew warbuha minnhom jew jaħarbu minnha. U bekk il-kelmiet imqegħdin kif imiss fil-ħafna taqsimiet tad-diskors u li jien kont nisma' ta' sikwiet. Għajla tallimt ta' xiex kienu sinjali. Darrejt il-sieni għalihom u bihom bdejt infisser ir-rieda tiegħi. Hekk stajt inwassal lil ta' madwar is-sinjali li bihom ridt infisser ir-rieda tiegħi u mxejt il-qudiem fis-soċjetà mqalba tal-ħajja tal-bniedem, marbut mas-seta tal-ġenituri tiegħi u l-kmand ta' min kien akbar minni. Alla tiegħi, kemm niket u ġarrabt meta kienu jgħiduli li biex ngħix ħajja sewwa ta' tifel li kont. Kelli nisma' minn dawk li jwissuni inkun minn ta' quddiem f'din id-dinja u nitkisser sewwa fis-snajja tat-taħdid li jservu għal ġieħ tal-bniedem u l-għana qarrieq. Għalhekk batuni fl-iskola biex nitgħallem naqra u nikteb, tagħlim li f'dak il-għomor imsejken ma stajx nifhem is-siwi tiegħu u kont naqla s-swat jekk nuri ruħi għażżien fih. Hekk kien joġobhom lill-kbar u ħafna oħrajn li għaddew qabilna minn dan, fetħunna triqat imwera li konna mġelin ngħaddu minnhom u hekk kattru t-taħbit u lem għalu li ta' dam. Iżda mulej, iltqajt ukoll ma' nies li kienu jitolbuk u minn dak li stajt nifhem fuqek bis-saħħa tagħhom tallimt li int xi ħadd kbir li tista' tismana u tiqaf magħna anki jekk moħħbi għas-sensi tagħna. U jien ukoll ta' tifel li kont bdejt nitolbok. Għajnuna u kien tiegħi. Bdejt inħoll li rbit il-sieni biex insejjaħlek. Jiena ċkejken kont nitolbok bħerqa mhix ċkejkna biex ma tħallihom xi sawtuni fl-iskola. Xi drabi ma kontx tismani. Għat li mhux għax kont tqis it-talba tiegħi bela u għalhekk il-kbar u saħansitra l-ġenituri tiegħi li qatt ma riduni nġarrab ħsara kienu jitħqu bis-swat li naqla li f'dak iż-żmien kien den kbir u aħrax għalija. Fid-dinja kollha mulej, il-bnedmin jitolbuk taħlishom mid-tbatija tal-kavalletti u ganċijiet u torturi oħra bħal dawn li jitkexkxu minnhom.
tinsab xi ruħek kbira marbuta miegħek blesħeħ imħabba. Jinsab xi ħadd nistaqsi jien għax li tkun qisek iblaħ biex tasal sa hawn. Jinsab mela xi bniedem li faqda ta' tjieba miegħek għandu qalbek kbira li jqis dawk it-torturi bħala ħaġa ta' xejn, waqt li jkun iħobb lil min jitwerwer minnhom, l-istess kif il-ġenituri tagħna kienu jitqu bit-torturi li għalliema kienu jagħtu lilna tfal. Għax aħna ma konniex nibżaw minnhom inqas milli jibżaw il-bnedmin l-oħra. Ma konniex nitolbuk bħeġġa iċken biex taħlisna minnhom, u b'dana kollu fil-kidba u l-qari u l-istudju ma konniex nonqsu daqskemm kienu jistennew minna. Għall-omor tagħna moħħna kien iżomm u kellna den biżżejjed kif ridna int, Mulej. Ma konniex nieqsa minn dan, imma l-lob kien joġobna. U minħabba fih konna neħlu l-kastigi minn dawk li kienu jagħmlu bħalna. Għax il-lob tal-kbar jissejjaħ negozju, imma dak ta' tfal li għalihom ukoll u negozju jiġi kastigat mill-kbar. U frattant ħadd ma tiġi ħasra għat-tfal jew għall-kbar jew għat-tnejn. Is-swat li kont naqla għandu mnejn jitqies bħala ħaġa sewwa minn imħallef tajjeb, għax bħala tifel kont nilab il-ballun u dak il-lob kien iżomni lura fit-talim li kienet iservini f'lob ieħor għar meta nikber. Tassew li fil-lob tal-ballun kont nitqarras jekk sieħbi jirbaħli. Imma dak stess li kien isawwatni kien forsi jġib ruħu mod ieħor jekk fi kwistjoni ta' xejn jibqa' melub minn surmast ieħor sieħbu. Ma kienx jgħadab u jgħir għalih aktar milli kont nagħmel jien. U madankollu kont nidneb Mulej Alla tiegħi li tqiegħed fl-ordni u taħlaq il-ħwejjeġ kollha naturali, imma li d-dnubiet tqiegħdhom f'ordni biss. Kont nidneb Mulej Alla tiegħi billi nikser il-kmand tal-ġenituri tiegħi u ta' dawk il-għalliema. Għax biż-żmien kont qed nista' ninqeda tajjeb bil-erf li riduni nikseb, kienet x'kienet il-fema tagħhom. Ma kontx nobdi. Mhux għax ridt nażel ħwejjeġ aħjar, iżda minħabba l-lob. Kien iżjed joġobni nagħmel rebħiet mill-aqwa fil-gari u nisma' ħrejjef qarrieqa li jġielu l-widnejja jikluni biex nitħajjar għalihom iżjed. Kelli dik l-istess kurżità li tixel dejjem iżjed fil-għajnejn ta' min imur jara dram, li mhux ħlief lob tal-kbar, iżda li min iħejjih u miżmum tas-sew fil-għoli. Tista' tgħid il-ġenituri kollha jixtiequ l-istess ġieħ għal uliedhom. U għalhekk bil-qalb kollha jħalluhom jissawtu jekk minħabba f'dawn id-drammi jibqgħu lura fl-istudju li bih jixtiequhom jaslu biex il-qudiem huma wkoll iħejjuhom. Fil-ħnina tiegħek, Mulej, ħares lejn dan kollu. U eħles minnu mhux biss lilna li issa qegħdin insejħulek, imma wkoll lil dawk li għadhom ma bdewx isejħulek, ħalli huma wkoll isejħulek u teħlishom minnu. Sa minn tfuliti smajt fuq il-ħajja ta' dejjem, imweda lilna permezz ta' Alla Sidna li tċekken u niżel fostna l-imkabbrin. Immarkawni bis-sinjal tas-salib tiegħu u dewquni l-melħ tiegħu sa minn meta ħriġt minn ġuf ommi littamat ħafna fik. Int rajt, Mulej, li darba meta kont għadni tifel, qabadni f'daqqa waħda u ġieħ fl-istonku li tellali d-deni u wassalni qrib il-mewt.
Int rajt, Alla tiegħi, għax sa minn dak iż-żmien kont ħarisni, rajt blima ħrara u blima fidi, permezz tat-tjieba ta' ommi u tal-Knisja tiegħek, tagħna l-kull, tlabt il-mamudija ta' Kristu tiegħek, Alla Sidi. L-om li nislet lil ġismi kienet toss iżjed li minn qalba safja fil-fidi tiegħek tnissel is-salvazzjoni tiegħi ta' dejjem. Għalhekk kollha mifxula qabdet taħseb malajr u tħabbrek biex jinbdew lis-sagrament tas-salvazzjoni u nindaf billi nistqar lilek, Sidi Ġesu, għal maħfra ta' dnubieti. Iżda minnu fih lib tal-aħjar. Għalhekk ħallew it-tindif tiegħi għal aktar tard. Ishom ċerti li l-qudiem nitħammeġ iżjed għax il-ħtija tiegħi kienet tkun akbar u għar kieku kelli nitħammeġ bid-dnubiet wara dak il-ħasil. Jiġifieri mela li jien kont diġà nemmen bħalma kienet temmen ommi u tad-dar kollha minn barra missieri. Dan iżda ma fixkilx il-jett li t-tjieba ta' ommi kellha fuqi biex ma jħallinix nemmen fi Kristu kif hu stess kien għadu ma emminx. Hija fiċċet ħafna, Alla tiegħi, li missieri tkun aktar int milli hu u int tajta l-għajnuna biex f'dan teleb lil żewġa li kienet taqdi għad li aħjar minnu għax bekk ukoll kienet taqdi lilek int li ridt li l-mara tkun hekk. Nitolbok, Alla tiegħi, nixtieq inkun naf, jekk int ukoll tridni nkun naf. Il-għala l-mamudija tiegħi tħalliet għal aktar tard. Kien ta' ġid għalija li ħallewni qisni birriedni merħija biex nidneb, jew aħjar kieku li ġmuhom li. Mela, għalhekk għadna sal-lum nisimgħu b'widnejna jingħad kullimkien fuq dak u ieħor, ħallih erħilu għax għadu mhux imammet. Iżda mbagħad fejn tidħol is-saħħa tal-ġisem ma ngħidux erħilu jiġġerraħ iżjed li għadu mhux infejjaq. Mela kien ikun aħjar għalija mhux biss li fiqt malajr, iżda wkoll kieku ġiebu ruhom miegħi b'mod li bil-għaqal kollu tagħhom u tiegħi ħallewni nirċievi s-salvazzjoni ta' ruħi u nqiegħda fi żgur taħt il-ħarsien tiegħek li ma kontx tħallija mingħajru. Kien ikun aħjar tas-sew. Iżda der tajjeb, u dik l-om setet tobsru li bosta mewġiet qliel ta' tiġrib kienu jistennewni wara tfuliti. U għalhekk riedet aħjar tħalli dak il-mewġ qalleb it-tafal li konta tirrid nissawwar minnu milli l-istess sura mitmuma. Il-biża' tagħha kien aktar dwar żożiti milli tfuliti. Imma kien sewwa sew fit-tfuliti li ma ħabbejx l-istudju u stmerrejt inkun issikkat għalih. B'dana kollu kienu jġeluni nistudja u kien ta' ġid għalija. Kont jien li ma għamilx sew għax ma kontx nistudja kieku ma ġalunix. Mhux sewwa li wieħed jagħmel ħaġa fuq qalbu imqar jekk tkun tajba, anqas dawk li ġaluni nistudja ma għamluli l-ġid. Il-ġid għamiltuli int, Alla tiegħi. Għax dawk xejn ma qisu kif kont għad ninqeda b'dak li ġeluni nitgħallem, ħlief li bih intemm ix-xewqat bla temma ta' ħażna kbira ta' faqar u glorja ta' għajb. Iżda int li taf kemm għandna xar frasna. Kont tara l-iżbal ta' min jissikkani biex nistudja u tinqeda bih għal-ġid tiegħi. Waqt li bl-iżbal tiegħi li ma rridx nistudja kont tinqeda
għal kastik li ma kienx ma jistħoqlix, daqxejn ta' tfajjel u midneb kbir li kont. U hekk għamilt li l-ġid permezz ta' min ma għamillix ġid. U ħallastni sewwa bija nnifsi ta' dnub tiegħi. Għax intritt u hekk jiġri li min ma jżomx l-ordni ikun il-kastik tiegħu innifsu. Għadni sissa ma nafx sewwa l-għala ma ħmilx il-Grieg li tallimt fit-tfuliti. Imma l-Latin kien joġobni. Mhux dak li tallimt minant l-ewwel għalliema tiegħi, iżda dak li għalmuni s-sur mastrijiet tal-grammatika, kif isejħulhom. Għax il-Latin li bih it-tfal jitalmu jaqraw u jikdbu u jgħoddu ma kienx jiksir li rasi u jdejjaqni inqas mill-Grieg kollu. Dan minn fejn u ġej jekk mhux mid-dnub u l-fruwa ta' ħajja li bija kont bniedem u ziffa li tgħaddi u ma terġax lura. Il-Latin li tallimt fil-bidu rabbili u tani tassew il-ħila li bija llum naqra l-insib miktub u jiena stess nikteb meta rrid. Għalhekk kien aħjar u aktar ċert mill-Latin liħor li bih kienu jġeluni nżomm f'moħħi l-iżbalji ta' ma nafx li ma' Enea u nitbekka fuq il-mewt ta' Didone li neħħit ħajjita għall-imħabba fil-waqt li jien l-imsejken ma kontx inħabber rasi u nxerred dema waħda li hija nnifsi li kont naħli ħajti f'dawk il-ħrejjef il-bot minnek u Alla ħajja tiegħi. Min u aktar imsejken minn wieħed imsejken li ma jitħassarx lilu nnifsu u jibki l-mewt ta' Didone li ġrat għall-imħabba ta' Enea. Bla ma jibki l-mewt tiegħu innifsu li kienet qiegħda tiġri għax ma ħabx lilek u Alla dawl ta' qalbi, ħobż ġewwini ta' ruħi, qawwa arusa ta' deni u ġuf ħsibijieti. Ma ħabbejtekx, kont qed ninfiret minnek, u jienu nitbiet kont nismagħhom minn kull imkien jgħiduli sewwa, sewwa. Għax il-ħbiberija ta' did-dinja hi firda minnek u jgħidu sewwa, sewwa biex wieħed jistħi jekk ma jkunx bniedem bħal bqija. Jiena ma bkejtx għal dan, imma bkejt għal mewt ta' Didone li ħaffet l-aħħar jum ta' ħajjita permezz ta' xafra. L-istess kif jien kont qed inħaffef wara l-aħħar ħlejjaq tiegħek u nitbiet minnek qisni trab jintrema fit-trab. U meta ma kinux jaħalluni naqra dawk il-ħrejjef, kont nitnikket tal-li ma nistax naqra ħwejjeġ li jniktuni. Ġen bħal dan kien jitqies bi-studju ta' ġieħ u ġid aktar minn dak li bih tallimt naqra u nikteb. Imma issa ħanajjat fruħi Alla tiegħi. U l-verità tiegħek ħatajdli mhux hekk, mhux hekk. It-talim tal-bidu u żgur l-aħjar. Għax ara illum inħossni aktar lest biex ninsa l-iżbalji ta' Enea u ħrejjef oħra bħal dawk milli ninsa naqra u nikteb. Fl-intrati tal-iskejjel tal-grammatika idendlu l-portieri mhux b'sinjal ta' ġieħ moti lil post magħluq daqskemm biex jagħtu l-iżbalji li jsiru fihom. Ħalli ma jħampqux kontra tiegħi dawk li ma għadnix nibża minnhom waqt li nistqarlek ix-xewqat ta' ruħi Alla tiegħi u noqgħod bil-kwiet kollu niċħat triqati l-ħżiena biex inħobb it-triqat tajba tiegħek. Ħalli ma jħampqux kontra tiegħi ix-xerrejja u l-bejjija tal-grammatika. Għax jekk nistaqsihom jekk hux minnu dak li ntqal mill-poeta li darba Enea ġie f'Kartaġni. Minu għaref ftit iwieġeb li ma jafx u minu għeref jgħid ukoll li mhux tassew ġie. Imma jekk nistaqsihom kif jinkiteb isem Enea, kull min tgħallem jikteb iweġibni sewwa
meta jgħid li nkiteb blittri tal-alfabet li l-bnedmin oġobbhom ifasslu biftehim bejniethom. Hekk ukoll jekk nistaqsihom x'jaħbad tara l-ħajja, tinsa taqra u tikteb, jew tinsa dawk il-ħrejjef tal-poeti. Xi tkun it-tweġiba ta' min ma nsiex għal kollox lilu nnifsu. Mela fit-tfulit idnibt billi għażilt aktar il-fieraħ mill-siewi, jew aħjar batt siewi u ħabbejt il-fieraħ. Għax tassew, jekk il-kantalina ta' wieħed u wieħed jagħmlu tnejn, tnejn u tnejn jagħmlu erba' ma kontx nistalija. Waqt li kont nitaxxaq bid-dera fierħa taż-żiemel tal-Ewda u l-ħruq ta' Trojja u sal-istess dell ta' Krewsa. Il-għala mela kont nobot il-letteratura Griega li wkoll fiha l-ħrejjef bħal dawk. Għax Omeru wkoll jinqala ħafna għal dawn il-ħrejjef u l-fruqa tiegħu mill-oħla għat li fit-tfuliti kont inħossu jdejjaqni. Nistħajjel li tfal Griegi jiġrilhom bħali meta jġeluhom jistudjaw lil Virgilju kif kienu jġelu li nistudja l-Omeru. Jiġifieri d-diffikultà, dik id-diffikultà li bil-fors titgħallem il-sin barrani, kienet qisha troxx lil imrar fuq il-ħlewiet kollha tal-istejjer u l-ħrejjef Griegi. Ma kontx nifhem kelma waħda minnhom. U b'qawwa kbira kienu jbeżżawni u jedduni bil-kastigi jekk ma nistudjahomx. Tassew li fl-imoddi meta kont għadni tarbija, anqas kelma Latina ma kont naf. Imma l-Latin tallimtu waħdi, bla biża' jew kastigi. Anzi, fost iż-żejl tal-imradaħ u ċ-ċajt ta' min jitbissimli u l-ferħ ta' min jitlieb miegħi. Tallimtu bla ma għafsu jew saħqu fuqi bil-kastigi, għax qalbi stess kienet tafas fuqi biex nuri ħsibijieta minn barra. Dan ma stajtx nagħmlu kieku ma tallimtx ngħid xi kliem. U tallimtu mhux għax għallmuhuli, imma x'kont nismagħhom jitkellmu u jien ukoll imbagħad bdejt inwassal f'widnejhom kull ma nħoss. Minn dan jidher ċar biżżejjed li f'dan it-tagħlim is-seta tal-kurżità ħielsa hija aqwa minn ta' min iġiel u jbeżża. Min-naħa l-oħra, meta wieħed ikun imġiel, ikollu xi jrażżanlu l-għaġla żejda tal-kursità skont il-liġijiet tiegħek u Alla. Skont il-liġijiet tiegħek, iva. Ibda mill-ferli tas-surmastrijiet sadbatija tal-martri. Għax il-liġijiet tiegħek jafu tajjeb kif għal-ġid tagħna jħaltulna l-imrar li jerġa' jressaqna lejk wara l-ħlewiet qerrieda li jkunu beduna minnek. Isma' mulej it-talba tiegħi. Tħallix il-ruħi tinfena taħt id-dixxiplina tiegħek. Tħallinix nonqos milli nfaħrek għal-ħniena li wrejt miegħi meta ħlistni mit-triqat tiegħi mill-għar. Kun int għalija l-ħlewwa aqwa mill-qerq kollu li ġrejt warajh. Għamel li nħobbok kemm niflaħ u nħaddan idek b'qalbi kollha u ibqa' ħlisni minn kull tiġrib sal-aħħar. Għaxara, mulej, inti s-sultan tiegħi u Alla tiegħi. Ħajaqdik is-siewi kollu li tallimt meta kont tifel. Illum naf nitkellem u nikteb u naqra u nott. Ħajaqdik dan kollu. Għax meta kont nistudja ħwejjeġ fierħa, int fl-istess ħin kont tallimni l-istudju u ħfirt li d-nubiet li għamilt meta taxxaqt b'dik il-fruqa. Tassew li permezz tagħha tallimt ħafna kliem siewi. Iżda dan nistgħu nitalmuh permezz ta' ħwejjeġ oħra, mhux fierħa. U din it-triq żgura li t-tfal misshom jimxu fiha. Ħażin għalik xmara ta' drawwiet il-bnedmin. Min se jaqaflek? Meta se tinxef?
Kemm seddum iġġor li l-uliet Eva sal-baħar il-wiesa u tal-biża li dawk li rikbu fuq il-ewda bil-kemm jgħaddu minnu. Mhux meta kont fik rajt fuq Ġove li jried u jiżni? Ta' bil-ħaq, ma setax iried u jiżni f'ħin wieħed. Iżda hekk pinġewh, ħalli brat falz iħajjar lil min isir jixbħu f'adulterju veru. Hemm xi ħadd fost il-għalliema libsa t-toga li joqgħod jisma' b'sabru bniedem ieħor maġun mit-trab bħalu, jgħajjat u jgħid, dawn il-ħwejjeġ fantasom Omeru u tal il-lallat dak li hu tal-bniedem. Ngħid għalija, aħjar talilna dak li hu tal-allat. Imma aktar sewwa min jgħid li dawk l-istejjer huma tfantis tas-sew, iżda fihom Omeru ta' dak li hu tal-allat lill-bnedmin ħżiena, ħalli bekk il-ħażen ma jidirx li hu ħażen, u kull min jagħmel il-ħażen ikun qisu jsir jiġbaħ aktar lill-allat tas-sema milli lill-bnedmin imħassra. B'dana kollu hija xmara tal-infern u liet il-bnedmin jinxteħtu ġo fik u jħallsu biex jitalmu dawn il-ħwejjeġ. U dan it-talim iqisuh bil-kbir meta jsir fil-beraħ quddiem kulħadd u taħt għajnejn il-liġijiet li jagħtu lill-għalliema salarju ieħor barrani mill-miżati. Int tħabbat mal-blat ta' xtutek u bl-ħsejjes tiegħek tajt, hawn jgħallmu l-kliem, hawnhekk wieħed jitgħallem jitkellem bis-sena, meħtieġa wisq għalih biex iġiegħel lil min jifhmu u biex ifisser ħsibijietu. Żgur li ma konniex insiru nafu xi jfissru kelmiet bħal xita tad-deb, ħoġor, irtok, tempji tas-sema u l-kliem ieħor li naqraw f'dak il-pass ta' Terenzju, kieku dan fir-rakkont tiegħu ma daħħalx daqsxejn ta' żagħżugħ li kiseron xebba u mbagħad xebba ħemilu ma' dak ta' Ġove, għax ra kwadru ta' pittura mal-ħajt li kien juri din ix-xena. Ġove li kif jingħad bagħat xita tad-deb f'ħoġor Danea. Irtukkat qisu mara. U wara kif dak iż-żagħżugħ jitqanqal għaż-żina bħalli kieku mqanqal minn talim is-sema. U liema Alla qal dak li jried it-tempji tas-sema beħsejjes li jtarxu. U jien, daqsxejn ta' bniedem ma nagħmilx bħalu? Għamilt bħalu iva, u bil-pjaċir kollu. Mhux tassew żgur li mhux tassew li qżies bħal dak jgħin aħjar it-talim ta' dawn il-kelmiet. Anzi l-kuntlarju, dawn il-kelmiet iħajru iżjed għal dak il-qżies. Jien ma nagħtix ħtija lill-kelmiet, għax dawn qishom bwieq Ionja u eżies. Il-ħtija nagħtiha lill-inbit qarrieqi li l-għalliema sakrana tagħna kienu jferrawlna fihom u jsawtuna jekk ma nixorbuhx, u qatt ma stajna nsejħu mħallef li ma kienx xurban biex jagħmlilna ħaq. B'dana kollu, Alla tiegħi, li quddiemek illum nista' niftakar fl-imoddi brasi mistrieħa, jien qatt min jeddi għal dan it-talim. U ja ħasra lija kont nitaxxaq bih u minħabba fekk kienu jsejħuli tifel jipprometti. Alla tiegħi, ħallini ngħid ukoll xi ħaġa dwar id-den li kelli, qotja tiegħek, u f'liema ġenn kont inħallih jitkaxkar. Ġieli qabduni biċċa xogħol li minħabba fiha, ruħi kienet aktarx titqanqal bil-weda tat-tifħir, jew bil-biża tal-mistħija u s-swat, jiġifieri kienu jriduni ntenni dak li Ġunone qalet fil-għadab u n-niket tagħha li ma setgħetx tkeċċi s-sultan ta' Tewkri mill-Italja. Jien lil Ġunone qatt ma smajta tgħidu kliem bħal dan.
Iżda kienu jġeluna nterqu lawn u lin fuq il-passi tal-ħrejjef tal-poeti u ngħidu fi kliemna dak li l-poeta jgħid fil-versi u l-aqwa tifħir kien jingħata lil min jinqala l-iżjed biex juri sewwa l-għadab u n-niket li jkunu ħakmu lil personaġġ imsemmi u jlibbes ħsibijietu bl-aħjar kliem. Alla tiegħi, ħajja tiegħi tassew. Meta jien kont intenni dak il-kliem, xi swieli li kienu jfaħħruni iżjed minn sħabi tampari fl-iskola. Ma kienx dan kollu duħħan u żiffarieħ. Ma kien hemm ebda ħaġa oħra li fiha stajt inħarreġ deni u lsieni. It-tifħir tiegħek mulej, it-tifħir tiegħek imxerred fl-iskrittura tiegħek seta' jwieżen il-fera ta' qalbi biex ma tinqasamx taħt it-toqol ta' ħmerijiet fierħa u ma taqax taħt id-dwiefer tal-asafar tal-ħtief. Għax mhux b'mod wieħed isiru s-sagrifiċċji lill-anġli li qamu kontrik. Madwari kelli nies li kienu jħammru wiċċhom jekk xi ħadd iċanfarhom talli daħlu barbarizmi jew soleċiżmi fid-diskors huma u jitkellmu fuq emejjel tagħhom li ma jkunx fihom ħażen. Iżda kienu jintefħu jekk ikun hemm min ifaħħarhom talli jfissru l-emejjel żienja tagħhom b'ħafna kliem saħfi qiegħed kif imiss. X'għaġeb hu mela li jien kont niġġerra daqshekk wara l-fruwat il-bot minnek Alla tiegħi, meta kienu jagħtuni bnedmin bħal dawn b'eżempju tiegħi. Int tara dan kollu mulej u tibqa' sieket għax iddum biex tagħdab. Kollox tieba u fedeltà. Imma se tibqa' sieket għal dejjem. U issa int teħles minn dan il-ammieq tal-biża' li r-ruħ li qiegħda tfittxek kaċċana Alla xqiet tiegħek u li qalba qiegħda tgħidlek jien wiċċek infittex mulej, wiċċek infittex. Għax il-bot minn wiċċek naqgħu fil-ġibdiet mudlama. Mhux b'riġlejna nitbedu minnek jew nerġgħu lura għandek. Anqas billi ngħaddu minn x'imkien għal ieħor u dak li ben iż-żgħir tiegħek ma marx ifittex żwiemel jew karrijiet jew vapuri, ma tarx bi ġwienaħ li jidru, ma ħaddimx il-ġogi ta' riġlejh biex imur jgħix f'pajjiż imbieħed u jberbaq f'ħajja mtajra il-ġid kollu li tajtu qabel ma telaq, missier. Kollok ħlewwa meta tajtu dak il-ġid u aktar ħelu miegħu meta reġa' lura għandek għax ħassruħu fil-bżonn. Għalhekk huma l-ġibdiet żienja li jbeduna minnek. U dawn huma l-ġibdiet mudlama li naqgħu fihom il-bot minn wiċċek. Ħares mulej bis-sabar li bih tħares u wara kif flittri u t-taqsimiet tal-kelma u liet il-bnedmin ħarsu bir-reqqa l-liġijiet mogħtija minn dawk li tkellmu qabilhom u li mabruda għandhom għal-liġijiet eterni li inti tajthom għas-salvazzjoni ta' dejjem. Inġib quddiem għajnejja bniedem li jżomm jew jgħallem it-twissijiet tan-nies il-qodma dwar il-ħsejjes. Jekk dan jonqos mill-liġijiet tal-grammatika u jlissen il-kelma omo mingħajr l-ewwel ittra tagħha, l-oħrajn qarsu wiċċhom għalih iżjed minn meta jonqos mill-liġijiet tiegħek u jobod bniedem ieħor. U li hu bniedem. Bħalli kieku jħoss li kull għadu tiegħu jista' jagħmillu ħsara iżjed mill-mibeda li tqanqlu għalih. Jew bħalli kieku jista' jifni bniedem billi jippersegwitah iżjed milli hu stess jista' jifni qalbu bil-mibeda. Żgur li x-xjenza tal-grammatika mhijiex fina aktar il-ġewwa minn dak li hemm miktub fil-kuxjenza tagħna. Jiġifieri li ma nagħmlux lill-oħrajn dak li aħna ma rridux insofru. Kemm inti moħbi
Alla waħdek kbir li tgħix fis-skiet fil-għoli ta' smewiet. Bliġi li qatt ma tiġi nieqsa, inti tħallas il-ġibdiet ħżiena billi tagħmihom. U hekk jiġri li bniedem ħerqan li jagħmel isem fis-sena tat-taħdid u jinfex f'mibeda li ma bħala kontra l-għadu tiegħu quddiem bniedem imħallef u b'kotra ta' nies madwaru, jiftaħ għajnejh sewwa biex ma jiletx fil-kelma u jgħid inter homines. Waqt li mbagħad xejn ma jqis jekk bil-ġen ta' moħħu jeqred bniedem minn fost il-bnedmin. Dan hu l-qasam morali li kont mixħud fih jien imsejken ta' tfajjel. U t-talim ksibtu f'din il-għalqa fejn aktar kont nibża noħroġ b'xi barbariżmu milli niftaħ għajnejja biex jekk nagħmel dan l-iżball ma tiġinix il-għejra għal min ma jagħmlux. Dan qiegħed ngħidu Alla tiegħi biex nistqar miegħek fuq ix kienu jfaħħruni dawk li ridt noġobhom bħajja xierqa. Mal-maħċ il-bellija ta' għajb li kont mixħud fiha l-bogħod minn għajnejk. X'kien hemm għar minni f'għajnejk la darba anqas lil dawk stess li kienu jfaħħruni ma kont noġob. Għax b'gideb blat kont inqarraq b'min kien iwassalni sal-iskola u bil-għalliema u l-ġenituri tiegħi. U dan minħabba l-lob, minħabba x-xewqa li mmur nara drammi boloħ, minħabba l-ġen li nsir nixbaħ lill-atturi. Kont saħansitra nisraq mill-maħżen u l-mejda tal-ġenituri tiegħi, jew għax imġiel minn leblieba l-ikel, jew biex ikolli xnati li tfal l-oħra meta ibejaw li l-lob tagħhom, għad li ma kienx joġobhom inqas milli joġob lili. F'dak il-lob ukoll sikwiet kont naħtaf rebħiet bil-qerq. Mirbuħ jiena nnifsi mix-xewqa li nidher aqwa minn sħabi. Frattant, l-aktar ħaġa li ma kontx nista' liha u li minħabba fiha kont naħtaf li sħabi bl-aħrax, kienet dik meta naqbadhom jagħmlu bħali. Iżda jekk jaqbdu lili u jċanfruni, kont aktar nażel nisħon milli noqgħod għalihom. Din hi l-innoċenza ta' tfal? Le mulej, nitolbok Alla tiegħi, ħallini ngħidlek li mhijiex. Għax dawn il-ħwejjeġ li tfal jagħmlu l min jieħu ħsiebhom u lill-għalliema fil-lob tal-lews u tal-boċċi u tal-asafar tal-bejt huma l-kollox l-istess ħwejjeġ li meta jikbru jagħmlu lill-prefetti u slaten fin-negozju ta' deheb u għelieqi u l-sira l-istess kif wara l-fer li jiġu kastigi aktar ħorox. Għalhekk, Sultantana, meta inti urejtna tfal ċkejknin u għedt ta' minu bħalhom hija s-saltna ta' smewiet, tajtomilna biss bħala sinjal tal-umiltà. Madankollu mulej, lilek li inti l-ola u l-aqwa ħallieq u mexxej ta' kollox. Lilek, Alla tagħna, jiena nizzi ħajr ukoll kieku ridni nkun tifel biss. Għax f'dak il-omor ukoll kont neżisti u ngħix u nħoss. Kont infittex li nżomm ruħi qawwi u sħiħ f'dik il-qawwa li jiġbija tal-għaqda waħda l-iżjed misterjuża li jinġejt minnha. Kelli xi ħaġa trossni minn ġewwa biex inħares il-qawwa tas-sensi tiegħi. U kont nitaxxaq bil-verità sa fi ħsibijiet ċkejkna fuq ħwejjeġ żgħar. Ma kontx irrid min iqarraq bija. Moħħi kien iżomm tajjeb, il-kliem ma kienx jonqosni, il-ħbiberija kienet issaħħarni, kont naħrab id-dbatija, it-tmaqdir, l-injoranza. Xemm aktar tal-għaġeb u ta' min ifaħħru fiq ħlejqa ħajja bħal din. Dawn il-ħwejjeġ huma kollha għotja ta' Alla tiegħi. Mhux jien tajthom lili nnifsi. Huma kollha ġid u dan il-ġid huwa jien
mela min għamilni u tajjeb u l-ġid tiegħi u naqbeż bil-ferħ qudiemu wkoll għal-ġid kollu li bih kont it-tifel li kont. Id-dnub tiegħi kien dan, li dak kollu li kien jaxxaqni u jollini, dak kollu li għalija kien verità, kont infittxu mhux fih iżda fil-ħlejjaq tiegħu, jiġifieri fija nnifsi u fl-oħrajn, u minħabba fekk kont niġġarraf fid-dbatijiet, fit-taħwit, fl-iżbalji. Niżżik ħajr ħlewwa tiegħi, ġieħ tiegħi u tama tiegħi, niżżik ħajr għall-lotjiet tiegħek Alla tiegħi. Ħarisom li, għax bekk tkun tħares lili, u d-doni li tajtni joktru u jissaħħu u jiena nkun miegħek għax għalhekk tajthom li.